Wara il-limatul din il-ġimgħa l-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea waslu fi qbil dwar il-baġit Ewropew għas-seba' snin li ġejjin kif ukoll dwar il-fond ta' rkupru b'rabta mal-pandemija tal-COVID-19 ħareġ fid-deher illi Malta ser tkun qed tirċievi aktar minn 2 biljun euro. Tkun qed tagħtilura kontribuzzjoni ta' biljun euro. B'reazzjoni għal dan kollu, il-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola saħħet li dan il-baġit huwa aħbar tajba l-gżejjer Maltin l-għaliex iddeskrivet dawn il-fondi bħala essenzjali għall-ħajjiet taċ-ċittadini Maltin u Għawċin u mhux bajtar tax-xewk bħalma ddeskrivihom il-Ministru tal-Finanzi Edwe Ċikluna. Dan il-baġit huwa aħbar tajba għall-Maltin u l-Għawċin. Aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem minna li l-fondi Ewropej huma essenzjali biex isiru proġetti u biex il-ħajjiet tal-Maltin u l-Għawċin ikunu nistgħu intejbuhom. Fil-fatt ma qbilniex meta l-Ministru Edward Cikluna kien qal li dawn il-flus huma bajtra bix-xewk, aħna fil-fatt għadna li dawn il-proġetti u fondi huma importantissimi għal-Malta u għal-Għawdex. Roberta Metsola spiegat li tul il-jum tal-ħamis fil-Parlament Ewropew ittieħed vot sabiex dan il-ftehim li ntlaħaq mill-mexxejja tal-Istati Membri ikun sostnut u jissok tal-proċess sabiex il-fondi jaslu fil-bwiet tal-Maltin u l-Għawċin. Jansistiet li dan huwa lana ħari għaliex Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien ħadem għatih sabiex pajjiżna jingħaqad fl-Unjoni Ewropea. Irridu nkoll inkunu ċari li d-deċiżjoni u l-vot li tieħed fil-Parlament Ewropew il-bieraħ kien biss parti mill-proċess biex jiġu maqbula il-fondi. Dawn ix-xhur ġejjin ser inkunu qed nirfinaw dawn il-fondi il-proġetti li ser jiġu allokati għalihom u m'għandix dubju li fix-xhur ġejjin inkunu nistgħu nilħu ftehim aħari li aħna inkunu nistgħu għas-seba' snin ġejjin verament nagħtu lura l-ċittadini Maltin u Għawċin dak li dejjem emnu fl-Unjoni Ewropea jiġifieri li ttejbu l-ħajjiet tagħhom. Dan fil-waqt li l-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Kaza saha illi b'dan il-ftehim intwera illi l-Ewropa tista' tkun waħda maquda sabiex flimkien l-istati jipprovdu l-aħjar riżultati għaċ-ċittadini Ewropej, mod speċjali wara l-kriżi ekonomika tal-aħħar xhur kawża tal-pandemija. Wa sostna wkoll illi b'dan l-aħħar ftehim komplessivament Malta ġabet mill-Unjoni Ewropea 4.5 biljun euro fondi Ewropej ferm il-bot mill-miljun lira Maltija illi il-Partit Laburista kien jgħid li pajjiżna ser iġib mill-Unjoni fl-ewwel snin. David Kaza saħa illi Malta għandha opportunità li tassigura pjan effettiv fejn dawn il-fondi jkunu jistgħu jiġu investiti. Jekk wieħed jaqta l-aktar minn 1.2 biljun euro illi Malta trid tagħti bħala kontribuzzjoni għall-baġit Ewropew, id-59 miljun euro fi spejjeż amministrattivi u 386 miljun euro fondi illi huwa l-Uffiċċju Ewropew għall-appoġġ tal-Ażil, għas-seba' snin li ġejjin, Malta ser ikun qed jifdlilha madwar 590 miljun euro.